Natukom il-lejla tajba. Nilqukom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn ser inwasslulkom ir-riflessjoni tal-Lectio Divina fuq il-Vanġelu tal-Liturġija tal-Kelma tal-lum, solennità tal-Epifanija tal-Mulej. L-orrief mill-Vant jiġu biex jagħtu qima lill-Messija. Il-Lectio llum sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Din il-Lectio nagħlqu iċ-ċiklu tal-Lectio Divina għaż-żmien qaddis liturġiku tal-Miliet. Il-Lectio tkompli matul is-sena kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija. Ejjew għalhekk issa ninaqdu mal-kor biex inkantaw l-ewwel innu. Down into darkness, opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you, hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Missier Qaddejs, nitolbuk biex tibat fuqna l-Ispiritu tiegħek. Biex bħal maġi aħna wkoll nimxu triq wara d-dawl. Bħalhom aħna wkoll nfittxu mhux biss moħħna imma fil-kelma tiegħek, fl-Iskrittura. Bħalhom nidħlu fid-dar, fil-Knisja, li hija li tatina lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna, li qudiemu aħna ninżlu biex naduraw u lilu nagħtu d-doni tagħna lilna nfusna u li jgħix jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia, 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 alleluia. Qarim mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwat hu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabbar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija.
huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlehem art ta' Ġuda le m'intix li żgħar fost l-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lill-Magi bil-moħħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih dejrtilhom il-kewba. Bagħathom Betlehem u qalilhom morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jiena wkoll niġi nqimu. Dawk wara li semmew lis-sultan telqu u wara il-kewba li kienu rawtila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija inxteħtu fl-art iqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu missin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Tifħid lilek Kristu. Fuq tiben f'maxtura fost bejjem ġoar imgeżra fi bċejjeġ taħriqi wisfqar ċkejkna tarbija taħlew min ġelek tarbija titwilet hawnhekk biex tibda min issa tinħaqar daqshekk kif ma nstabet li tħen biex frokna ta' kmajra toffri lek ftit Hon miresha utin saluci tin abi wis topoko helu bambi wis topoku tosok bikmash akulhi. Naħseb l-ewwel qabel kollox tajjeb li niġu konxji illi qegħdin nagħmlu kif għamlu l-Magi. Marru ifittxu fl-Iskrittura biex jiltaqgħu mal-Mulej Ġesu li huwa d-dawl. Meta daħlu fil-palazz ta' Erodi,
Il-qassisin il-kbar u l-kittieba fitxew fl-iskrittura biex setgħu jindikaw il-post fejn twieled Ġesu. Aħna qegħdin hawn biex inqalbu fl-iskrittura biex nifhmu permezz tal-iskrittura fejn nistgħu nsibu lil Ġesu. Il-kelma epifanija ġejja minn verb Griek epifainos illi tfisser tpoġġi għad-dawl, turi, tirrivela, rivelazzjoni. U din il-festa hi marbuta ma' festa pagana, festa li kienet issir qabel ma' il-Kristjaneżmu seta' jiġi prattikat pubblikament. Din il-festa kien bdija Marku Aurelju, l-imperatur, imbagħad warajh Aurelianu, qegħdin fl-ewwel sekli, l-ewwel u t-tieni seklu wara Kristu. U kienet il-festa tas-solstizzju, il-festa tax-xemx li tila. Aħna nafu li fil-jiem tax-xitwa ikun hemm żmien meta x-xemx tinżel, il-ħin tad-dawl jonqos u jibqa' fit-tul. Imbagħad ix-xemx terġa' tibda tila. Id-dawl jibda jirbaħ mill-ġdejt fuq id-dlam, fuq il-lejl. Aħna ngħidu l-ġurnata tibda titwal, għalina l-ġurnata tibda titwal illum nafu bejn wieħed u ieħor fil-21-22 ta' Diċembru, però dak iż-żmien din il-festa tas-solstizzju kienet issir bejn il-25 ta' Diċembru u s-6 ta' Jannar. Hekk kif Kostantinu sar imperatur fir-4 seklu, fis-sena 330, x'ġara din il-festa inbidlet festa Kristjana. Għax jekk qabel il-pagani ir-Rumani kienu jagħmlu festa lix-xemx, għax ix-xemx minn dejjem kienet importanti għall bniedem u l-bniedem fehem l-importanza tagħha l-ħajja mingħajr xemx, mingħajr dawl, il-bniedem ma jistax jgħix, ma jistax jeżisti. U anki kieku jista' jeżisti l-bniedem mingħajr dawl, il-bniedem mingħajr xemx ma jistax igawdi, ma jistax jara bħalli kieku jgħix fil-baħħ. Kif il-pagani jarfu l-importanza tad-dawl tax-xemx, mill-ewwel il-Kristjani fehmu li x-xemx id-dawl huwa Ġesu. Tantu hekk li insibu anki fl-Evanġelji riferiment għal Ġesu bħala x-xemx. Pereżempju Zakkarija fil-Benediktus fil-Vanġelu ta' San Luqa ibirek lil mulej Alla ta' Iżrael għax fil-ħnina tiegħu ġie jżurna bħax-xemx tila. Ġie mill-għoli biex idawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u biex imexxi l-passi tagħna fit-triq tal-paċi. Ġesu huwa meqjus bħala id-dawl, Ġesu huwa verament id-dawl tal-ħajja tagħna. Permezz ta' Ġesu aħna nistgħu ninterpretaw, naqraw, nistgħu nifhmu, nagħtu tifsira lil ġrajiet kollha ta' ħajjitna, saħansitra anki l-tbatija. L-estrem, il-mewt. Ġesu jasal biex idawwal il-misteru tal-mewt. Allura verament Ġesu id-dawl tagħna. U l-iskop tal-festa tal-lum mhu xajr li aħna bħal maġi nidħlu f'mixja ma nkunux qiegħda. Għandna kontrast fl-istorja li għadna kif smajna bejn il-maġi li huma mexjin u Erodi il-qassisin il-kbar u l-kittieba li huma qiegħdin. Minu miexi f'kuntrast ma' minu qiegħed. Minu miexi f'kuntrast ma' dawk li jidrilhom li waslu jew li jidrilhom li m'għandhomx fejn imorru. Għaliex għax huma merqa fil-poter u fil-ġid.
jgħixu fl-illużjoni li l-poter u l-ġejt jistgħu jkunu d-dawl għal ħajjithom. Imma aħna nafu kemm mill-esperjenza ta' ħaddieħor kif ukoll mill-istess esperjenza tagħna illi l-poter u lanqas il-ġejt ma jistgħu jdawlu kull esperjenza, kull ġrajja ta' ħajjitna. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'dan il-mod, meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Vant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud, għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. San Mattew poġġina fil-kuntest storiku u jgħidilna meta twieled Ġesu. Twieled fi żmien is-Sultan Erodi. Min kien dan is-Sultan Erodi? Aħna nafu fuq Erodi mill-Vanġelu din il-ġrajja biss, però nafu ħafna iktar minn fonti ekstra bibliċi minn barra mill-Bibja. B'mod speċjali nafu ħafna fuq Erodi mill-kitbiet ta' Giuseppe Flavio. Giuseppe Flavio jiddeskrivilna fid-dettall min kien Erodi. Kien bniedem intelligenti, kien arkitett ta' fama mhux biss f'Iżrael imma fama fl-Ewropa kollha. Għamel proġetti li kienu verament oriġinali għal żmienu, ħadd ma kien għamel bħalhom qabel. Pereżempju, għamel il-port, bena l-port f'Ċesarija Marittima, Ċesarija tal-Baħar. In-naħa ta' fuq ta' Iżrael f'baħar miftuħ, fil-Mediterran miftuħ. Kien l-ewwel port artifiċjali li qatt sar ta' dak il-kobor, ta' dik il-majestà. Pereżempju, bena it-Tempju ta' Ġerusalemm. Giuseppe Flavio meta jirrakkonta u jiddeskrivi it-Tempju ta' Ġerusalemm jgħid li l-kolonni tiegħu li kienu mijiet, żewġ persuni ma kinux iħaddruha kolonna waħda. Żewġ persuni ma kinux ilaħqu bidejhom b'kolonna waħda. It-Tempju ta' Ġerusalemm f'kontrast anki mal-faqar li kien hemm mhux biss fil-belt ta' Ġerusalemm imma fid-dinja tal-madwar, kien xi ħaġa tassew straordinarja, xi ħaġa tassew kbira, enormi. Minn barra dan bena monument kbir għalih fejn imbagħad indifen l-Erodion li għadu hemm sal-lum. Bena muntanja artifiċjali fid-deżert ta' Ġuda biex fija jkun jista' jpoġġi s-sarkofagu illi fih ġie mitfun. Biex ma nsemmux forsi l-iktar post famuż illi għadu jissemma sal-lum, Masada. Muntanja fuq ir-riħ tal-baħar il-mejjet u ġofija fid-deżert jibni belt sħiħa. Għadek tista' taraha sal-lum. Fid-deżert irnexxielu saħansitra joħloq ċisterni li jimtlew bl-ilma tax-xita, il-ftit xita li kienet tagħmel fl-art ta' Iżrael, jinżel l-ilma minn Ġerusalemm, jimla dawn iċ-ċisterni biex min jgħix f'Masada ikun jista' isostni lilu nnifsu bl-ilma anke fis-sajf. Fis-sħana kbira tad-depressjoni tal-Baħar il-Mejjet. Ma ninsewx li l-Baħar il-Mejjet jinsab 800 metru taħt il-livell tal-ilma tal-baħar. Jinsab kilometru l-isfel mill-belt ta' Ġerusalemm. Daqshekk kien inġenjuż Erodi. Però l-intelligenza tiegħu, is-supervja tiegħu
verament telet ar-rasu għax kien bniedem narċiżist, bniedem kriminali. Għalkemm ma nsibux dan ir-rakkont fl-istorja li jħallilna Giuseppe Flavio, però dan ir-rakkont tal-qtil tal-innoċenti li jiġi wara l-Vanġelu li smajna llum huwa kompatibbli tas-sew, jaqbel tas-sew mal-karattru ta' Erodi. Biżżejjed ngħidilkom li jiżżewweġ l-ewwel mara, Dorina, u meta kien imur għal gwerer jew fuq kampanji l barra mill-pajjiż, kien jibża li huwa seta' joħodlu tron tiegħu. Allura x'għamel? L-ewwel ma għamel qatel lil ħu l-mara tiegħu. Wara ftit ħallija lil din il-mara u żewweġ oħra Marjamne li kellha żewġ titfal, Alessandru u Aristoblu, u l-istess li dawn it-tfal qatilhom għax beżgħu li jistgħu jeħdulu it-tron tiegħu. U tibqa' sejra l-istorja tal-kriminalità u tilħaq il-quċċata tagħha meta ġie biex imut. Kien marit Erodi, Giuseppe Flavio jgħidilna li ġismu beda jinten. Kien kollu ponot, illum aktar xi jgħidu li kellu marda kronika fil-kliwi li saħansitra taffettwa lil-moħħ. Iġġennen. U tant iġġennen blikraħ li qabel ma miet qal miet f'Ġeriko Erodi. Qal biex xi ħadd jibkini morru waqtlu ħafna nies biex għalmen ikun hemm xi ħadd li jibki f'Ġerusalemm. Tant kemm kien bniedem egoċentriku, tant kemm kien bniedem narċiżista. Għalfejn qegħdin inpinġu dan il-karattru ta' Erodi? Propju aħna u nispjegaw il-kelma talla. Għax naħseb dan il-mod aħna nistgħu narfu karatteristiċi anki fil-ħajja tagħna, fil-persuna tagħna, mhux fl-estremità ta' Erodi, imma fil-linja tal-egoizmu, fil-linja tan-narċiżiżmu, fil-linja ta' aħna li niqdew bl-oħrajn. L-importanti li nkunu sew aħna ma jinteressanix mill-oħrajn, fil-linja tal-poter u fil-linja tal-ġejt. L-importanti kemm int b'saħħtek, kemm għandek poter, kemm tista' tikkontrolla nies. M'hemmx għalfejn tkun tikmanda xi pajjiż jew xi raħal jew xi belt, imma biżżejjed il-poter kif tħadmu fid-dar. Biżżejjed il-poter kif tħadmu fuq ix-xogħol. Biżżejjed il-poter kif tħadmu ma' sħabek. Biżżejjed kif tħares lejn il-ġejt. F'din il-ħajja qasira li għandna. Kemm hu importanti jew inqas importanti għalejk. Dan hu Erodi. F'dan iż-żmien jitwieled Ġesu. Allura immaġinaw kif se taħassu Erodi meta dawn il-maġi issa naraw min kienu imorru Ġerusalemm, jidħlu fil-palazz tiegħu jgħidulu fejn hu is-sultan tal-Lut li twieled. Kejf mela mhux jien is-sultan tal-Lut? Kejf mela hemm xi ħadd ieħor li qed jippretendi li jkun sultan tal-Lut? Immaġinaw kif seta' jħossu Erodi. Marbut kif kien mal-poter u mal-ġejt. Min kienu l-maġi? Interessanti għax il-Vanġelu jgħidilna li l-maġi ġew mill-Vant. Il-kelma li juża sal-Luqa sa Mattew hija l-kelma magoj, jiġifieri sħaħar. Imma aħna fit-traduzzjoni għamilniha maġi biex ma tidirx daqshekk kera, sħaħar. Min kien is-saħħar però? Min kienu l-magoj fi żmien Ġesu? Kienu n-nies li jippruvaw jifhmu s-sigriti tan-natura. Kienu n-nies li kienu jippruvaw jistudjaw, jifhmu, jarfu. Nies intelligenti, nistgħu ngħidulhom ix-xjenzjati tal-lum. Kienu nies li barra li kienu orrif u orrif ħafna, kienu wkoll meqjusa bħala saċerdoti, bħala nies li għandhom is-seta
Aħna malajra mill-jom slaten u bir-raġun għaliex għax l-iskrittura ma speċjali s-Salm 72 meta jirrakkonta li nies li ġew fuq l-ġmla u dromedari lejn il-belt ta' Ġerusalem smajni għallum fl-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja mbagħad fis-Salm. Il-belt ta' Ġerusalem li hija id-dawl tal-ġnus. Dawn in-nies kienu slaten jitbaxxew quddiem il-belt ta' Ġerusalem, jitbaxxew quddiem Alla. Is-slaten jinżlu jaduraw lil Alla. U l-ewwel insara malajr fehmu li kemm is-Salm 72 u kemm il-ktieb tal-profeta Iżajja kienu qegħdin jirreferu għal din il-ġrajja li għadna kif smajna. Il-maġi li joqorbu lejn Ġesu u kif qalilna l-Vanġelu jinżlu jadurawh, jinżlu jagħtuh qima. Min kienu dawn il-maġi? Nies li ġejjin mill-Vant. Intom tafu li id-dawl isorġi jitla mill-Vant. Allura daw kienu ġejjin kontra d-dawl, kienu ġejjin f'post fejn tinżel ix-xemx mill-Vant lejn il-Punent. San Mattew b'mod ċar li tgħidilna li aħna wkoll kultant inkunu marbutin ma' dawl li fil-fatt ma jkunx veru dawl, ma' xemx li fil-fatt ma tkunx vera xemx, ma' stilla li aħna nimxu warajja ma tkunx verament stilla, ma tkunx verament kewba. Kemm jiġrilna fil-ħajja tagħna li naqbdu ma' xi ħaġa u nagħmlu forsi xhur u forsi snin u forsi l-ħajja kollha tagħna nitħabtu u nimxu wara dik li minn għalina x-xemx. Imbagħad nindunaw li mhix dik ix-xemx. Allura dawn il-maġi kienu kapaċi, dawn in-nies orrif kienu kapaċi saħansitra jwaqqgħu fi kriżi l-konvinzjonijiet tagħhom. Kienu kapaċi jistaqsu. Imma verament dak li qed inserraħ rasi fuqu, verament tista' sserraħ rasek fuqu. Verament dak li huwa importanti u tassew importanti, verament ix-xemx vera, id-dawl veru jiġi mill-Vant u dawn imxew lejn il-Punent. Jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut. Ma ninsewx illi fl-aħħar tal-Vanġelu għandna l-istess espressjoni Ġesu Nazzarenu, Sultan tal-Lut. Sa mill-bidunet tal-Vanġelu ta' San Mattew mod partikolari għandna l-wirja ta' Ġesu, ir-rivelazzjoni ta' Ġesu, is-Sultan tal-Lut. X'jiġifieri Ġesu Sultan tal-Lut? Fejn Ġesu juri lilu nnifsu għal kollox bħala s-Sultan tal-Lut? Fuq is-salib. Flotja sħiħa tiegħu, flotja totali tiegħu. Fejn hu id-dawl veru? Li min hi x-xemx vera? L-imħabba inkondizzjonata u infinita ta' Alla murija f'Ġesu imsallab u is-Sultan tal-Lut. Is-Sultan il-kuruna tiegħu mhix deb mixtri bil-flus tan-nies, imma kuruna tax-xewk magħmula mid-djufijiet u mid-nubiet tan-nies. Sultan li x-xettru tiegħu mhux magħmul minn materjal tad-deb, imma magħmul minn qasba li ħadd ieħor jagħmillu. Qasba xettru li mhux bih jikkontrolla lil ħadd ieħor, imma xettru li bih iħalli lil ħadd ieħor jikkontrollah. Iħalli lil ħadd ieħor jagħmel li jrid bih. Għax l-imħabba hija dgħajfa, l-imħabba hija akkoljenti, tilqa' saħansitra lil ieħor anki bl-aggressività u bil-prepotenza tiegħu. Sultan illi l-libsa tiegħu mejxajr biċċa xaruta ħamra imdawra ma' ġismu, id-demm, sinjal tad-demm, id-demm mhux biex hu jkun jista' jirrenja,
Dem mhux frott il-mewt li ġab bidejh, imma d-dem illi ħaddieħor ħariġlu minn ġismu. Dan hu s-sultan tagħna, dan hu s-sultan tal-Lowt illi dawn il-maġi kienu qegħdin ifittxu. Rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Kif tafu intom, ix-xjenza provat tfittex u tara li ma kienet din il-kewba. U min qal kienet il-kostellazzjoni ta' hekk, u min qal kienet il-kometa Halley, u min qal kienet hekk u kienet oħra. Però din l-istilla, din il-kewba, ma rridux infittxuha fis-sema, fis-sħab, irridu nfittxuha fl-Iskrittura. Aw riferiment ċar għal profezija li kien għamel Balam fil-Ktib tan-Numri. Meta l-poplu ta' Iżrael kien dieħel fl-art imwieda u kien qorob lejn l-art imwieda, kien daħal fl-art ta' Moab, l-art ta' Moab għal min mar Iżrael, tinsab ftit qabel il-Baħar il-Mejjet. Il-pjanura illi hemm qabel il-Baħar il-Mejjet bejn il-Ġordanja tal-lum u l-art ta' Iżrael. Allura kważi kien wasal il-poplu biex jidħol fl-art ta' Iżrael. U kien hemm sultan, is-sultan Balak, li kellu dan is-saħħar profeta li kien jismu Balam. U meta ra l-poplu ta' Iżrael dieħel ġej, dik il-kwantità kbira ta' nies u bejjem deħlejn fl-art imwieda, ir-re Balak jibat lil profeta u dan is-saħħar Balam biex jagħmel saħta, jagħmel mamul fuq dan il-poplu, ħalli ma jidħolx fl-art imwieda. U dan Balam jitla fuq għolja, dan il-profeta sultan, dan il-profeta saħħar jitla fuq għolja biex jisħet lill-poplu Ludi li kien taħt fil-pjanura ta' Moab. U interessanti għax flok saħta jagħmel profezija. Oraklu ta' Balam ibn Beor, oraklu tal-bniedem illi jinfet bajnejh, oraklu ta' dak li jisma' il-kelmiet ta' Alla u jara fl-erf tal-aktaroli, li jara blajnejn ta' dak li jista' kollox u li waqqa lata minn fuq għajnejh għax jara ċar. Isimgħu xejt. Jien qiegħed narah, imma mhux issa. Jien qiegħed nilmħu, imma mhux fil-qrib. Kewba qatt titfaċċa minn Ġakobb u x-xettru tiegħu iqum minn Iżrael u jsaltan fuq l-art kollha. Dan Balam, dan il-profeta saħħar, meta minn fuq l-għolja jħares lejn il-poplu Ludi fil-pjanura ta' Moab u dieħel fl-art imwieda, aktarx li tant raħ ordnat, organizzat, tant raħ dixxiplinat, tant raħ fil-paċi, tant raħ armonija li kienet ġejja kollha kemm għax kien il-poplu ta' Alla, kien jobdi l-liġi ta' Alla. Kienu kapaċi jgħixu ma' xulxejn, saru nazzjon wieħed permezz tal-kmandamenti fis-Sinaj. Dan il-profeta saħħar għaliex se nagħmel se nisħet lil dawn le, se nagħmel mamul lil dawn le. U flok mamul għamel profezija li jara kewba illi minnhom, minn dan il-poplu intelligenti, minn dan il-poplu għaref, minn dan il-poplu dixxiplinat u ordnat, minnhom se joħroġ sultan, se tiġi kewba li tkun daw li ddawwa lid-dinja kollha. Dinja l-kewba li raw il-maġi, dinja l-kewba li għalija qed jirreferi San Mattew fil-Vanġelu tiegħu. U s-Sultan Erodi jitħawwatu u Ġerusalem kollha miegħu jgħidilna l-Vanġelu. Interessanti l-verb użat jitħawwat, tara s-sejn. Huwa verb li jiġi użat
biex jiddeskrivi l-baħar imqalleb. Jekk kont qiegħed naħseb jekk il-baħar illum tara s-sejn, il-vapuri ma jaħdmux, il-baħar imqalleb, taqliba sħiħa, taħwida sħiħa. Jgħidulna l-Vanġelu illi Erodi jitħawwatu u Ġerusalem kollha miegħu. U żgur li jitħawwat Erodi. Quddiem dan is-sultan li għalkemm differenti, għalkemm mhux se jħoddu l-poter tiegħu, imma ma jifhimx, ma jifhmux, imma ma jarfux, m'għandux il-kapaċità li jinduna, li jintuwixxi x'tip ta' sultan hu, kif jirraġuna, kif jaħsibha. Kemm hi diffiċli għal min hu merreq fil-poter, għal min hu merreq fil-ġejt. Kemm hi diffiċli jgħidha Ġesu fil-Vanġelu. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra. Mill-bniedem għani jaraf is-saltna tas-sema, jidħol fis-saltna tas-sema. Kemm hi diffiċli. Eżempju ċar, Erodi ma jaċċettax, propru ma jiflaħx, ma jaċċettax, lanqas sultan dajjef bħal dan. Għaliex? Għax l-imħabba, il-modrija, il-maħfra, il-ħniena ma jaqblux mal-loġika tan-negozju, tal-korruzzjoni, tal-poter. Salluqa saħansitra jgħidilna li l-poter u invenzjoni tax-xitan. Il-poter u invenzjoni tax-xitan. Fit-tentazzjonijiet ta' Ġesu tgħidu allura kif wieħed irid imexxi. Il-Vanġelu b'mod ċar jurina li l-poter veru awtentiku għal-qadi u għas-servizz u għal-imħabba u għal wieħed imut għall-ieħor. Ma jaqblux ma' xulxejn iż-żewġ tipi ta' loġika. Bil-forsi skontraw jidħlu f'konflitt. U allura ġabar flimkien il-qassisin il-kbar, il-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwiret il-Messija. Interessanti din il-laqa, tolqotni ħafna, għax forsi li tolqotni mill-qrejb. Għandna l-qassisin il-kbar, il-poter reliġjuż, il-kittieba, il-poter kulturali, poter xjentifiku, u Erodi, il-poter politiku. Daw jiltaqgħu flimkien. U jfittxu huma wkoll imma ma jistaqsux. Ifittxu huma wkoll imma ma jimxux. Għaliex? Għax marbutejn mal-poter u mal-ġejt. Marbutejn mal-poter u mal-ġejt. U riskju tiegħi, riskju tiegħek, riskju ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ma nfittxux. Maħniex kapaċi nħarsu l-fuq u ngħidu imma li lien mix-xogħol, li lien mit-taħbejt, li lien mill-ġejt, illi għandna u li rridu niksbu, hemm xi ħaġa oħra. Ma nħarsux il-fuq kif iħarsu l-maġi u jaraw il-kewba, ma nħarsu biss l-isfel. Smajt il xi ħadd jgħid illum diffiċli biex taraw wiċċ xi ħadd għax kulħadd wiċċu maddas fil-mobile. U għandu biċċa raġun. Aħseb wara kemm inħarsu l-fuq kultant. Tħares il-fuq ifisser tistaqsi, ifisser ma tikkuntentax ruħek b'dak li taf, ifisser timxi, tħares il-fuq ifisser tfittex is-sinifikat ta' reżistenza. Tistaqsi għalfejn il-mart, għalfejn id-diffikultajiet, għalfejn il-problemi, x'sens fija li jien naħdem minn filgħodu sa filgħaxija, x'sens fija li jiena naħdem għall-familja mbagħad ma narajiex, x'sens fija li jiena imbagħti, x'sens fija li jiena nagħti lili nnifsi jew ngħin il-ħadd ieħor, x'sens fija. Il-ħajja kollha kemm hi mixja pass wieħed wara l-ieħor ta' mistoqsijiet wara kewba li ximkien trid twassalna. Li ma nsirħux rasna li aħna nafu, anki aħna l-insara, li bqgħu nfittxu. Innutaw x'inhu jiġri meta l-Papa jgħidilna xi ħaġa ġdida pereżempju. X'nagħmlu? Bħal Erodi, il-qassisejn u l-kittieba. Nibdew niġġudikaw. Nibdew ngħidu imma flok li nfittex, flok li nistaqsi,
Imma għaliex, imma xi fisser dan, imma għalfejn, imma x'irid jgħid sewwa. Interessanti, Għax aħna joġobna li noqogħdu anke jekk qegħdin fid-dlam, anke jekk m'għandniex dawl biżżejjed. Joġobna li noqogħdu. Joġobna li nagħmlu bħal bieraħ u bħal qabel il-bieraħ. Joġobna. Anzi, Alla ħareġ xi ħadd waqqana fi kriżi. Alla ħareġ xi ħadd iqabbadna triq biex nimxu u nfittxu. Alla ħares xi ħadd. Allura din il-laqa verament tolqotni. Laqa illi ma kienitx għajr laqa ta' biża'. Ta' qegħdin jibżgħu li xi ħadd se jiġi u jwaqqagħhom fi kriżi. U għalkemm urew, għalkemm qalulhom it-triq fejn dan kellu jitweled f'Betlem, però huma ma tħarkux. Mhux biss. Huma mtlew ukoll bil-kurżità fejn hu dan it-tifel, huma wkoll rridu jsibuh lil dan it-tifel, imma mhux biex iħallu lilhom infushom jimxu warajh, mhux biex iħallu lilhom infushom jaqgħu fi kriżi u jistaqsu, almenu jistaqsu jekk dak li qed jgħixu hux il-verità jew hix gidba. Le mhux għalhekk, imma biex jeqirdu lil dak li forsi seta' jwaqqagħhom fi kriżi. Biex jeqirduh lil dak li seta' forsi jurihom bid-dawl tiegħu id-dlam li kienu fih. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija, għax hekk inkiteb mill-profeta, u inti Betlem art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Il-profezzija ta' Mikkea li turi li l-Messija li Alla l-imbierek fil-kobor tiegħu jażel iċkejken, jażel iż-żgħir, jażel lil din il-belt sempliċi, jażel l-umiltà. Rridu ħafna umiltà biex nifhmu lil Alla. Hekk sikwit nirrepetija għax tolqotni tassew. Sant Wistejn wara tant mixi u ġiri ifittex lil Alla, ifittex il-verità. Joħroġ b'affermazzjoni tassew qawwija jgħid: u żgur jien ma stajtx niltaqa' miegħu, jien ma stajtx narfu, jien ma stajtx narah, għax ma kontx umli biżżejjed. Ma kontx ċkejken biżżejjed, tkun ċkejken biex tinduna tara lil minhu ċkejken. Irid ikollok l-umiltà biex inti taraf lil Alla li sar ċkejken, li sar umli, li sar tarbija. Erodi mbagħad sejjaħ lil Maġi bil-moħħbi u tkixxef bir-raqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlem u qalilhom morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għiduli ħalli jien ukoll niġi nqiemu. Ma nafx tinnutaw xi ħaġa. X'tagħmillek il-biża' li titlef il-poter u li titlef il-ġejt. X'tagħmillek? Iddaħlek fil-gideb. Iddaħlek fil-gideb. Iddaħlek fil-manuvri, fil-strateġiji. Interessanti. Erodi jispiċċa jikdeb. Il-biża' li titlef il-poter u li titlef il-ġejt idaħlek fil-korruzzjoni. Idaħlek fil-korruzzjoni. U korruzzjoni tant kbira illi mhux biss tinkludi nuqqas ta' verità, imma x'fija din il-korruzzjoni tant kbira li saħansitra tasal biex tippjana il-mewt ta' min tħoss bħala teddida. U l-mewt mhux bil-fors tkun fiżika, hemm diversi modi kif toqtol persuna. Narawhom iseħħu madwarna sfortunatament. Tista' toqtol persuna billi ħaqqa tieħu promotion u ma ttiriex. Tista' toqtol persuna billi tagħmel kull ma tista' biex tagħmilha l-bsaten fir-roti ħalli ma tasalx. U minn dawn il-manuvri u l-istrateġiji ngħixuhom, narawhom madwarna. Alla ħares qatt inkunu aħna l-awturi ta' dan.
Alla ħares qatt. Għax fuq livell iktar xkejken iktar żgħir, kultant nagħmluha fil-familja ma' xi ħadd mill-ulied. Fejn jidħol il-wirt pereżempju. Imma mhux biss. Ma nimmaġinawx li dawn id-nubiet il-kbar jagħmilhom biss min għandu ċertu poter u min għandu ċertu ġejt. Imma nista' nagħmilhom jien. Nistgħu nagħmluhom aħna. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara l-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba mtlew b'fer kbir tas-sew. Kemm hu sabiħ dan il-vers. Wara li semgħu lis-sultan, interessanti il-maġi jisimgħu anke lis-sultan. Jagħtu każ tas-sultan. Il-bniedem li l-bniedem ta' qalbi kbira jilqa' kollox, jilqa' lil kulħadd, jagħti importanza lil kollox. Wara li semgħu lis-sultan telqu, komplew fil-mixja tagħhom. U wara l-kewba li kienu raw tiela, bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet waqfet fil-post fejn kien hemm it-tifel u ferħu fer kbir tas-sew. X'ri tgħidilna dan il-vers? L-ewwel qabel kollox li l-kewba ma kinitx fuq il-palazz ta' Erodi. Id-dawl ma kienx fil-palazz ta' Erodi. Kien hemm id-dlam. U fil-Vanġelu ta' San Mattew nsibuha diversi drabi oħra li Ġerusalemm hija l-art il-post ta' dlam. It-Tempju ta' Ġerusalemm. Alla kif inhu pritkat, kif inhu mxandar fit-Tempju ta' Ġerusalemm u Alla ta' dlam. Alla tal-kastigi, Alla ta' tpattija, Alla li ħsibu biss biex jara jekk il-bnedmejn jimxu jew les kont il-liġi tiegħu. U Alla ta' dlam. Il-kewba ma kinitx fuq il-belt ta' Ġerusalemm. U kien hemm midwejjaq fil-belt ta' Ġerusalemm f'kuntrast mal-maġi li joħorġu mill-belt u hawnhekk għandna espressjoni li ma nsibuha imkien iktar fil-Vanġelu. Fi ftit kliem jgħidlek San Mattew u ġew imferħa meta ferraħhom xi ħadd ieħor, ferraħhom id-dawl tal-kewba b'ferħ kbir illi ma tistax timmaġina li tista' tifraħ iktar minn hekk. Ma nsibuha imkien iktar din l-espressjoni fil-Vanġel. Dan hu dak li hemm jistennina, dan hu dak li aħna mexjin lejh. Dan hu l-mulej Ġesu, meta aħna niltaqgħu miegħu, meta aħna nħallu ħidawa l-ħajja tagħna. Fil-fatt din il-kewba jgħidilna l-Vanġelu, imbagħad meta daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-arti imugħ. U fettħu teżori tagħhom u offrewlu rigali depp, inċensu, mirra. Il-kewba waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Waqfet ma jfissirx kienet mixja u ma beqgħetx. Mhux hekk. Waqfet ifisser sparixxiet, ma beqgħetx teżisti. Għaliex? Għax m'hemm bżonn tal-kewba, l-kewba hi Ġesu, id-dawl huwa Ġesu. Il-kewba tieqaf fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-art, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali. Id-dar hija simbolu, sinjal tal-Knisja. Il-Knisja mhux tant tal-ġebel, il-Knisja tan-nies. Ma ninsewx li fl-ewwel snin tal-Kristjaneżmu ma kienx hemm il-binijiet tal-kult, tat-talb, tal-quddies kif għandna llum il-knejjes. Imma il-Knisja d-dar kienet il-komunità. Meta daħlu d-dar, meta daħlu fil-komunità li temmen,
iltaqgħu mal-om, l-om hija l-Knisja, Marija simbolu tal-Knisja. Ma bina Ġesu li toffrilhom lil dan ir-rigal. Interessanti għax aħna ngħidu l-maġi offrew ir-rigali lil Ġesu, le, bil-maqlub. Ġesu huwa offrut bħala rigal lil maġi. L-om il-Knisja toffri lil-bina lil Ġesu, lil-liben il-waħdini tal-missier bħala rigal lilna. U meta aħna narfu l-kobor ta' dan ir-rigal, aħna noffrulu lura dak li aħna d-deb, l-inċens u l-mirra. Id-deb huwa l-ola ġejt. Id-deb kien jiġi offrut l-islaten, kien jiġi offrut bħala tribut lil dawk li kellhom is-seta l-poter, l-isbaħ u l-ola offerta. Id-deb huwa l-persuna tagħna. Mogħtija lil Ġesu, mogħtija lil Alla. L-inċens huwa l-qima. L-inċens kien jintuża ħafna fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Il-qima lil din it-tarbija li xalix hija Alla minn barra li hija Sultan. U l-mirra. Il-mirra hija id-batija tagħna. U mad-djufijiet tagħna. Li aħna natuħ nofrulu u naqduhom mad-djufija tiegħu. Ġesu tarbija iben fidejn ommu fil-fraġilità ta' tfulija tiegħu. Imma wara li rċivejna lilu, li rċivejna r-rigal. Din tiġri kull darba li aħna mmorru il-qudiesa minn għalina se nagħmlu xi ħaġa lih u fil-fatt nirċivu lilu. Anke s-sakrifiċċju li għamilna biex ġejna hawn il-lejla. Grazzi għax sfidajtu l-maltemp. Għamilna xi ħaġa lih, imma fil-fatt qed jagħtina lilu nnifsu. Qed jagħtina l-kelma, jagħtina d-dawl li jdawwel l-esperjenza tal-ħajja tagħna. U allura jinżlu arkub tejhom iqimuh, il-kelma hija qawwija ħafna, jimteddu proskinesis. Jitilqu l-persuna sħiħa tagħhom qudiemu. Telqa sħiħa qudiem il-mulej Ġesu. Imbagħad billi kienu missijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lejn arthom minn triq oħra. Il-laqgħa tagħhom mad-dawl. Il-laqgħa tagħhom mar-rigal il-kbir Ġesu. Tbidlilhom il-mixja, tbidlilhom ħajjithom. Hekk jalla kull wieħed u kull waħda minna nimxu din it-triq, mhux darba. L-ewwel insara iffintaw ħafna leġendi fuq il-maġi. Waħda minnhom kienet illi xi ftit ta' snin wara reġgħu għamlu l-istess mixja jfittxu lil Ġesu. Sakemm sabuh. U wieħed minnhom dam ifittxu sakemm imbagħad fl-aħħar sabu imsallab fuq is-salib. Il-mixja mhix waħda. Il-laqgħa tagħna ma' Ġesu ma tistax issir f'darba. Imma rridu nirrepetuha u nerġgħu nirrepetuha. U nerġgħu nfittxu, u nerġgħu nħarsu l-fuq, u nerġgħu nqalbu fl-Iskrittura, u nerġgħu niskopru xi ħaġa oħra minn Ġesu, u nerġgħu ingawdu xi ħaġa oħra minn dan id-don, minn dan ir-rigal. Jalla il-ħajja tagħna tkun tixbaħ lill-ħajja tal-maġi. U bil-wieqfa nitolbu flimkien it-talba li għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek,
tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk daflat. Ħobsna, ħobsna ta' kuljum, ħatina l-lum, ħafrilna id-dnubit tagħna, ħafrilna id-dnubit tagħna, bħalma aħna l-kol naħfru li ħatija lina jiddaħħalniex fl-ebda tiġrih Jistaħlisna min kull deli missirna. Il-mulej ma'kom, jiberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Naslaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min triq twila il-bot ħafna wara il-kelba mexjin. Oh, kelba tiddi bħalek mex, kelba ħelwa kollok ġmien, nejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-Bampin. F'Betlem twilet Ġesu Bambin, deb jinġibt mill-iżjed fin, għaliex inti resetani tas-sema u tal-art. Oh, kelba tiddi bħalek mex, kelba ħelwa kollok ġmien, nejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-Bampin. Inċensandi jien għalik, sabiex lilek nagħti ġieħu glorja u foħrija lil Alla inħallik. Oh, kelba tiddi bħalek mex, kelba ħelwa kollok ġmien, nejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-Bampin. Il-lezzja divina għas-solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Din tmexxiet mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Infakru li min jixtieq jerġa' isegwi din il-lezzjon jista' jagħmel dan fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, il-paġni ta' Facebook u ta' YouTube. Grazzi lilkom li naqadtu magħna wkoll permezz tar-radju jew it-televiżjoni. Inħaġġukom sabiex kemm jista' jkun tattendu għal dawn il-lezzju divina b'mod fiżiku li jsiru kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pini, Għawdex, u jitmexxew minn diversi biblisti. L-appuntament għalhekk huwa għal Ħadd li ġej fis-6:30 ta' filgħaxija. Sakemm niltaqgħu dakinhar, insellmulkom.